Il-Prim Ministru Robert Abela enfasizza li realtajiet differenti u anke partikolari jiffaċċjaw il-Gżejjer għandhom jiġu riflessi b'mod aktar konsistenti fit-tfassil tal-politiki Ewropej. Il-ġimgħa filgħodu Dr. Abela indirizza il-ftuħ ta' konferenza ta' livell għoli dwar it-tisjieħ tal-Gżejjer u l-komunitajiet kostali tal-Unjoni Ewropea li ġiet organizzata f'Ċipru bħala parti mill-Presidenza Ċipriotta tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Fid-diskors tiegħu Dr. Abela spjega li fl-Unjoni Ewropea hemm eluf ta' gżejjer fejn jgħixu miljuni ta' ċittadini u għalkemm kull gżira għandha ċirkostanzi u realtajiet tagħha, ħafna mill-isfidi huma komuni. Fosthom semma il-konnettività, l-ispejjeż ogħla u l-espożizzjoni għal xokkijiet barranin. Il-Prim Ministru sostna li għal stati membri gżejjer bħal Malta dawn il-pressjonijiet huma reali u jaffettwaw il-ħajja ta' kuljum tan-nies u n-negozji. Badankollu għall gżejjer m'għandhomx jitqiesu biss bħala territorji b'restrizzjonijiet iżda bħala ċentri ta' innovazzjoni, reżiljenza u valur strateġiku fejn jiġu żviluppati u ttestjati soluzzjonijiet ġodda. Islands should not be spoken about only through the language of constraint. They are also places of innovation, resilience, and strategic value. In energy, in maritime activity, in digital policy and tourism. Dr. Abela sostna wkoll li trattament ugwali mhux dejjem ifisser trattament identiku meta ċ-ċirkostanzi huma differenti. Il-Prim Ministru laqgħa wkoll l-ewwel strateġija tal-Unjoni Ewropea għall gżejjer u l-komunitajiet kostali adottata aktar kmieni dan ix-xahar mill-Kummissjoni Ewropea benefiċċji konkreti għan-nies involuti. Dr. Abela temm jgħid li l-pożizzjoni ġeografika qatt m'għandha tkun ta' xkil għall-ispirazzjonijiet taċ-ċittadini u li dmir tal-istituzzjonijiet Ewropej u li jagħtu lill-gżejjer l-għodot meħtieġa biex jilħqu l-potenzjal tagħhom. L-importanza illi meta jkunu qegħdin jitfasslu il-policies fuq livell Ewropew jieħdu qis ta' dan il-potenzjal uniku li għandna, imma wkoll tal-isfidi li huma partikolari għalina. U dan ngħidu wkoll issa illi mexjin lejn xhur tant importanti ta' diskussjonijiet illi għeluq din is-sena jwassluna l deċiżjoni dwar il-budget Ewropew. Din il-konferenza ġiet ospitata mill-President Ċipriot Nikos Christodolidis waqt li kienu preżenti wkoll il-Kummissarju Ewropej responsabbli mill-ambjent, il-koeżjoni, is-sajt u l-oċeani, Raffaello Fitto u Kostas Skadis fost oħrajn.